Fl-aqwa tal-istaġun sajfi s-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb jibqa' wieħed mill-postijiet l-iktar infittxija mill-viżitaturi li jżuru Għawdex. Il-fidi u l-istorja jagħmlu lil dan it-tempju wieħed mill-iktar popolari mhux biss mat-turisti lokali imma anke mal-barranin. U f'dawn il-jiem id-devozzjoni komplet tiżdied wara li jekk kif intemm il-proċess delikat ta' eżumazzjoni tal-fdalijiet tal-qaddej Talla Dum Mikiela Tard dawn tpoġġew f'qabar apposta. Kienet ix-xewqa ta' Dum Mikiela Tard stess li jindifen f'Tapinu fejn kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna. Dun Gerard Boħaġar, ir-rettur tas-Santwarju ta' Pinu, qal li mħabba li Dum Mikiela Tard kellu matul ħajtu lejn Tapinu baqgħet tintiret minn kull min kien mitla tiegħu. Xhieda ta' dan kienet il-velja ta' talb immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u li għalija attendew mijiet ta' pellegrini Maltin u Għawċin. Dum Mikiela Tard kien id-direttur spiritwali tagħna anke s-seminarju. U dejjem kien jgħidilna jekk il-parroċċi tagħna għażluhom mis-serjietna fejn jinbnew, is-Santwarju ta' Pinu għażlitu l-Madonna biex minn hemm hija tajtilna u tlaqqana ma' bina Ġesu. Wieħed mis-saċerdoti li ġie mejjun fil-mixja tiegħu biex iservi lil komunitajiet fil-bżonn huwa l-missjonarju Għawċi Dun Anton Grek illi f'dawn il-ġranet kien Għawdex biex igawdi l-familtu. Huwa qal li kien Dum Mikiela Tard li inkoraġġih biex jaqbad it-triq tal-missjoni u li suġġerilu imur il-Gwatemala fejn issa ilu 25 sena jaqdi l-missjoni tiegħu. Dum Mikiela Tard qatt ma mar jistudja il-missjonoloġija, imma kien wieħed minn tal-bidu li beda jinspira diversi saċerdoti u lajċi biex jagħmlu esperjenza missjonarja. Tant li waqqaf il-grupp missjonarju Għawċi. Waqt il-velja ta' Santa Marija l-missjonarju Dun Anton Grek ġie ppreżentat botja sabiħa ta' 12,500 euro biex familji foqra fil-parroċċi tiegħu jingħataw fran partikolari li bihom ikunu jistgħu jsajru għal komunitajiet fil-missjoni ta' Dun Anton Grek. Din kienet inizjattiva tas-Santwarju ta' Pinu fl-okkażjoni tal-100 mill-mewt ta' Carmine Grima bir-rispons tan-nies ikun wieħed kbir ħafna.